Ir-regoli per la lingua Maltese huwa wieħed mid-dokumenti l-aktar bikrin b'istruzzjonijiet dwar il-vokabolarju Malti u tħaddim tiegħu. Il-professur Arnold Cassola tana xi tarif dwar dan id-dokument storiku. Is-sejba tar-regoli kienet xi ħaġa stramba u saret kombinazzjoni. Jiena dak iż-żmien kont nagħlem l-Università ta' Ruma u kont ġejt ikkummissjonat flimkien ma' grupp ta' xi 30 studjus ieħor dwar it-Taljan, kif inhu l-istorja tat-Taljan fir-reġjunijiet Taljani. Plus però daħlu 4 areas tal-Ewropa li għalkemm ma kinux Taljani kienu fi żmien Italofoni, jiġifieri jitkellmu bit-Taljan. Jiġifieri Korsika, Malta, Dalmazja u Istria. U lili għalu li jekk nkonx kellix il-pjaċir nikteb il-chapter dwar Malta. Naturalment minn hemm dejt nagħmel ir-riċerki tiegħi biex nibni l-istorja tat-Taljan f'Malta u nara artiklu tan-1932 fl-Arkivio Storico di Malta ta' Ersilio Michel, dak kienet rivista magħmula mill-Gvern Faxxista Taljan biex juri li Malta hija Taljana. U kienu jikbu studjużi bravissimi fija. Naturalment, l-għan taħħom kien biex at the end juru li Malta hija Taljana. Imma xorta kienu studjużi seri, u da' Ersilio Michel kien jagħmel serje fej jiddeskrivi xem fil-biblioteki Taljani dwar Malta. U inserta fuħda minnhom kienet dwar xem fil-biblioteka Valliċerjana. U qed jgħid fuq 4 rigi, regole per la lingua maltese, grammatiketta di Maltese del Settecento. U jienet f'qalbi grammatika tal-Malti tas-seklu 18. Adesso dan f'1752 l-ewwel qed ħammur nara jienu. U mmur u wara qabda taqli għax ma stajniex insibuh għax dak kellu anke il-catalog number P164 hemm kien da ma stajniex insibuh imma insomma fl-aħħar tfaċċa u kien biċċa volum daqshekk, oħxon xi 300 paġna, manuskritt u kien mhux biss gramma da min ra l-ewwel ftit paġni. U ħaseb li kienet grammatika. Fil-fatt hemm grammatika li tieħu 18-il paġna. Imma mbagħad għandek 200 ma nafx kemm paġni, dizzjonarju Malti-Taljan, Taljan-Malti u ukoll fl-aħħar għandek it-tagħlim għas-suldati, ġifieri l-istruzzjonijiet għas-suldati meta jtuhom il-kmandijiet għax is-suldati tal-kavallieri, il-kavallieri li kmandaw kienu barranin. Imma s-suldati tagħhom, plus is-servi tagħhom, min inatfilhom, min isajrilhom, eċċetera, kienu Maltin. U allura dal-kavallier Teżan, probabilment imma jiena l-kopja li sibt kienet fidej żgur, kavallier Fugas della Bastija, ma nafux x'ismu, imma dak kien kunjomu, kiteb dizzjonarju b'intenzjoni prattika biex ikun jista' jikkomunika mal-Malti normali, mal-Malti ta' bla edukazzjoni. Il-novità tiegħu hija li billi ma kienx hemm alfabet tal-Malti, bħalma nafu, il-Malti inħoloq alfabet standard fl-1924 laqda tal-Malti, 24 u xekk. U uffiċjalment ġie adottat fil-1934. Qabel kulħadd, speċjalment fis-seklu 19 l-aktar, kulħadd kien jikteb b'alfabet li inventaħu. Min jikteb bit-tikek, min jikteb bil-komas, Francesco Vella, min jikteb vassalli b'sinjali li ħoloqomu, strambi, eccetera. Da x'għamel? Dan aħa il-ħsejjes arbin, ix-xe, il-ħ, il-għajn, ir-rajn, eccetera, 10 litri ċe ħadhom mill-arbi. U ħallat l-alfabet Latin ma l-alfabet Arbi. Anzi, iċ-ċe li ma teżistix fl-Arbi ħal ittra mill-Persjan. Għandu, per eżempju, klim li sparixxew. Per eżempju, għandu l-kelma psivele bil-Malti, psivle. Taf xi tfisser? Possibbli, kieku l-aħna l-lum għadu possibbli. Skont ir-regole, possibile bit-Taljan tradotta bil-Malti psivle, li hija Taljan antik possevole. Skontu dak iż-żmien il-Maltin kienu jużaw dik il-kelma, jew il-Maltin naturalment li kien jitkellem magħhom hu,
ma nasibx kienu tal-irħula, għandu l-kelma plaċ bil-Malti, plaċ, joġbok? Minn plaċere bil-Latin, le pjaċere bil-Taljan, kelma li sparixxiet. Imma mbagħad aħna għandna kliem sqalli li huwa taljanizzat. Għandna kliem Arbi li huwa Malteżizzat. Ġifi għandna xi Franċeżiżmi wkoll li qegħdin fil-regola. Hemm it-taħlita kbira u ġdida, totalment ġdida li mhijiex dokumentata f'dokumenti oħrajn, u allura n-novità tiegħu u l-importanza tiegħu hija li nistgħu morru lura fi żmien aktar lura milli konna qabel, u għandna ħażna ta' kliem li u kliem mhux ħafna minnu mhux kliem akademiku, mhux kliem oli, mhux kliem kulturali tan-nies ta' kultura, ma kliem li jużaw in-nies normali li kienu jagħmluha magħhom il-kavallieri, probabbilment fil-kċejjen tagħhom, probabbilment ma kien natfilhom, ma mis-soldati tagħhom li kienu Maltin ġejjin mill-irħula, probabbli, eċċetera. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.